Raġel ta' 36 sena mill-Belt Valletta ammetta quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella li ħaraq apposta vettura f'Ħal Qormi. Isem ir-raġel ma xandarx fil-miftuħ sabiex ma jiġux imxekkla l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. It-tlieta filgħodu l-prosekuzzjoni spjegat li l-ġimgħa li għaddiet ir-raġel qabbad vettura tal-għamla Toyota li kienet ipparkjata fi triq ix-xitwa f'Ħal Qormi. Il-prosekuzzjoni żidet tgħid li ħadd ma weġġa f'dan il-każ. Madankollu vettura oħra pparkjata ma' ġenb it-Toyota u faċċata ta' dar ġarbu xi ħsarat kawża tan-nar. L-imputat ammetta wkoll li kien riċediv. Fid-dawl tal-ammissjoni tal-imputat, il-qorti kkundannatu 2 u 6 xhur ħabs. Sirjan wieġeb li mhux ħati li jeddet u saħansitra weġġa lis-sieħba tiegħu. Dan wara li fil-21 ta' Wissu ġie mixli li kkawżala biża' u li daraba ħafif. E kif Bael Ħaj ammetta l-akkużi miġuba kontrih, il-qorti sabitu ħati. Fis-sentenza tagħha l-qorti sostnit li mhux adattat li timponi pjena jew ordni ta' probation fost oħrajn. Għalhekk tagħtu l-ħelsien bil-kundizzjoni li ma jwettaqx reat ieħor għal 3 snin li ġejjin. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni għal 3 snin favur il-vittma. 3 irġiel Indjani li kienu akkużati li sawtu raġel ieħor li kien joqgħod magħhom nataw il-ħelsien mill-arrest wara li s-sidien tal-postijiet informaw lil qorti li se jkunu tiżommuhom bħala inkwilini. Il-każ seħħ fit-13 ta' Wissu li għadda u allegatament 3 imputati sawtu raġel ieħor li kien joqgħod magħhom wara li qalilhom li kienu qed jagħmlu l-istorbju. Allegatament huma kienu qed joxorbu. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella s-sidien tal-proprjetajiet fejn kienu joqogħdu l-imputati xedu fil-qorti li l-istess imputati qatt ma qalgħu l-problemi. Il-ħelsien mill-arrest tal-imputati ta' fuq depożitu ta' 100 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro kull wieħed. Huma ġew ordnati wkoll jinġabru f'darhom fil-ħin stipulat filwaqt li ċedew il-passaporti tagħhom. Il-qorti ħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur l-allegat vittma filwaqt li ordnat lill-imputati ma jikkuntattjawx u ma jersux qribu. Espert mediku ġie appuntat ukoll sabiex jeżamina l-vittma u jiddokumenta kwalunkwe ġrieħi li sofra. Raġel ta' 63 sena tpoġġa taħt ordni ta' supervizjoni fil-waqt li nata sentenza sospiża wara li ammetta li wettaq numru ta' serqiet li jmorru lura għal Settembru tas-sena li għaddiet. Quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella l-Ispettur Ritjen Gawċi qalet li r-raġel minn Marsa Skala saraq kompressur tal-arja, dajsa u għodda relatata mal-bidja fost oħrajn. Id-difiża fisem l-imputat ammettit l-akkużi u ġibdet l-attenzjoni għal fatt li r-raġel jisofri minn kundizzjoni ta' saħħa mentali. B'hekk fid-dawl tal-ammissjoni tiegħu il-qorti kkundannatu għal 2 ħabs sospiżi għal 4 snin filwaqt li ordnat li jitpoġġa taħt ordni ta' supervizjoni għal 4 snin.